ċeremonja kollha pompa mill-Ministru Konrad Mizzi fl-Għadira biex jitħabbar li ntlaħaq ftehim mas-7 operaturi tad-deck chairs biex inaqsu mill-ispazji li kkapparaw fil-bajja ma xejn ħlief ripetizzjoni ta' qbil li ma ġiex onorat fl-ewwel sajf ta' Gvern Laburista. Meta saqsejna lil Konrad Mizzi għalfejn sejjaħ din il-konferenza tal-aħbarijiet fl-Għadira dwar din id-deċiżjoni li ma xejn differenti minn dak li kien ħabbar iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija fid-9 ta' Awwissu 2013, Mizzi farfar fuq Gulija. Fl-ewwel sajf ta' Gvern Laburista kien hemm qbil ġifieri da fl-10 ta' Awwissu tal-2013 li nofs il-bajja tal-Għadira tkun free għan-nies, ġifieri ġara minn dakinhar l-hawn. Kif qed tara hawn il-Chairman hawnhekk preżenti, tista' saqsi l-mistoqsija lilu, però li kien ġara hawnhekk kien li kien hawn operatur li kien irtira. Mhux konna waqaf li ħadd il-ittura. Kien waqfu. Xhieda ta' dan huwa servizz tal-aħbarijiet li ħareġ One News bir-reazzjonijiet ta' Gavin Gulija għal qbil li ntlaħaq lura fl-2013. Nofs il-bajja tal-Għadira reġgħet ingħatat lura lil pubbliku għall-użu tiegħu wara li f'dawn l-aħħar snin il-bajja kollha kienet qed tintuża mill-operaturi biex jarmaw l-umbrelel u d-deck chairs tagħhom. Dan wara ftehim milħuq bejn l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u d-Dipartiment tal-Artijiet u l-operaturi. Din l-inizjattiva ttieħdet biex il-pubbliku ma jkun sfurzat iħallas għal dawn is-servizzi iżda ikun jista' juża l-affarijiet personali tiegħu. Għal dan iċ-Chairman tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fl-Għadira il-ġimgħa filgħodu. Irtiraw f'allokazzjonijiet differenti li ġew modifikati apposta sabiex jinfetħu spazzijiet ġodda għal pubbliku. Fil-fatt, b'din l-iskema li issa ilha taħdem għal dawn l-aħħar 3 ġimgħat, 50% tal-bajja tal-Għadira ingħatat lura lill-pubbliku. Gavin Gulija kompla jgħid li se jkun hemm monitoraġġ u osservanza kontinwa biex l-operaturi ma joħorġux mill-parametri tal-ispazji riservati għalihom. B'hekk huwa evidenti li l-wedit firħa tal-Gvern Laburista fl-2013 li jinforza l-parametri fejn joperaw l-operaturi tad-deck chairs ma nżammux u l-Gvern tilef il-kontroll tal-bajja tal-Għadira. F'anqas minn 6 snin, l-erba' l-Gvern kellu jħabbar mill-ġdid ftehim biex fil-bajja tal-Għadira jkun hemm spazji adegwati biex il-familji jgawdu din l-ixtajta mingħajr ma jkollhom jikru deck chair. Intant, meta mistoqsi dwar fiex wasal il-proċess li titkabbar il-bajja tal-Għadira fid-dawl li l-għaqdiet ambjentali mhumiex jaqblu mal-mod kif se tiġi estiża l-bajja tal-Għadira, Konrad Mizzi qal li bħalissa għadhom għaddejjin l-istudji. Li se jsiru għalli bħalissa dejn l-istudji kollha u domna li qed isiru ħafna studji. Dan fil-fatt mhuwiex minnu, għaliex ir-rapport tal-istudji li jsemmi diġà jinsabu f'idejn il-Gvern u jmorru kontra l-mod li l-Gvern irid jestendi l-bajja. Tantu hekk li l-għaqdiet ambjentali ewlenin f'pajjiżna diġà wrew xettiġiżmu u dubji dwar il-mod kif se tiġi estiża l-bajja tal-Għadira.